Lene Malta ppreżentat il-viżjoni tagħha d'9 snin li ġejjin lejn ġenerazzjoni u distribuzzjoni min-naħa tagħha aktar sostenibbli. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Mata Terminal Station fin-Naxxar, iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Lene Malta, l-Inġinier Ryan Fava, ħabbar li f'Ġunju mistennija jinxtelu 5 ċentri ta' distribuzzjoni fin-Naxxar, is-Siġġiewi, St Andrews, il-Mosta u l-Imsida. Qal ukoll li sal-2035 pajjiżna se jkollu 15-il ċentru ta' distribuzzjoni ġdid, inkluż Fajnsielem u f'Kerċem Fawdex, u li bekk iċ-ċentri ta' distribuzzjoni f'pajjiżna issa jitilgħu għal 41. Qal ukoll intlaqat it-talba tad-Dipartiment tas-Saħħa biex isir ċentru ta' distribuzzjoni intern fl-Isptar Mater Dei biex isaħħaħ u jistabbilizza aħjar il-voltaġġ u l-kurrent fl-isptar u fisser dak ta' ħalluqa bħala importanti ħafna għan-naħa t'isfel ta' Malta. Dan ħajkun bil-132 kV, iġifieri dan ħanniżlu lejn is-sawt ta' Malta il-132 kV biex insaħħu l-elettrifikazzjoni ġewwa l-Malta Freeport Terminals minħabba l-vapuri. L-elettrifikazzjoni kif ukoll għadha bitada l-elettrifikazzjoni li ħajkonna wkoll fuq l-ajruplani. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Lene Malta semma wkoll li għad-9 snin li ġejjin hemm ippjanat xogħol fuq link ġdida ta' 132 kV bejn Malta u Għawdex u qal li Lene Malta telqet proġett ta' 13 miljun euro biex sal-2027 jinbidlu dwal tat-toroq sabiex jonqos il-konsum fosthom billi d-dawl jibda jitbaxxa wara ċertu ħin. Min-naħa tagħha l-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli qalet li dan mhux biss pjan entità waħda imma jirrifletti l-viżjoni tal-Gvern biex jinqdew il-ħtiġ tal-lum u biex pajjiżna jkun lest ukoll għar-realtajiet tal-ġejjieni. Irrimarkat li fl-aħħar sentejn ġew investiti 90 miljun euro għat-tisħiħ tas-sistema tad-distribuzzjoni. Qalet li jekk is-sena li għaddiet inqata' l-frott tad-deċiżjonijiet li ttieħdu fl-aħħar snin, din is-sena sa tissokta b'aktar proġetti. Fosthom it-tlestija ta' 3 proġetti fin-Naxxar, fis-Siġġiewi u l-Imsida b'investiment ta' kważi 40 miljun euro. Aħna rridu li f'dan il-pajjiż sa sena 2050 nkunu neutrali fejn tidħol il-klima, li nkomplu għaddejjin bir-ritmu ekonomiku tajjeb li qbadna mingħajr ma jkollna impatt negattiv fuq l-ambjent ta' madwarna u f'dan kollu l-elettrifikazzjoni hija importantissima għaliex tista' tkompli tagħmel il-pajjiż tagħna aktar modern u iktar reżiljenti. Il-Ministru Dalli nnotat li dan kollu qed isir waqt li l-prezzijiet tal-enerġija qed jinżammu stabbli. Ridna noffru stabilità lill-familji u lin-negozji tagħna għaliex nafu x'differenza tagħmel fil-ħajja ta' kuljum tagħhom imma wkoll x'differenza tagħmel fil-pajjiż kollu kemm hu. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet, Lene Malta ppreżentat ukoll il-logo l-ġdid tagħha.